Il-kontraevoluzzjoni fil-ħajja u l-emejjel ta' Plinio Corrêa de Oliveira fl-Amerika t'isfel u fl-Ewropa tal-Lvant. Fis-sensiela li konna għamilna qabel, konna rajna kif il-ħassib Kattoliku Plinio Corrêa de Oliveira kien beda moviment li ħadem speċifikament għal kontraevoluzzjoni. Din id-darba se naraw bosta kampanji kontraevoluzzjonari li għamel f'ħajja attiva u li tinfirex fis-snin 30 sa mewtu fl-1995. Tfulija u żożija. Plinio Corrêa de Oliveira twieled fl-1908 ġewwa São Paulo minn João Paulo u Lucilla Corrêa de Oliveira, koppja devota. Iż-żewġ naħat tal-familja tiegħu kienu ġejjin minn familji antiki Brażiljani li kienu ħallew impatt fuq is-soċjetà u l-istorja ta' pajjiżhom. Wieħed minn dawn kien João Alfredo Corrêa de Oliveira, politiku konservattiv u monarkiku li kien ħadem ħafna sabiex fil-Brażil tiġi abolita l-istituzzjoni tal-iskjavitu. Din l-imħabba l-valuri kattoliċi kif ukoll rispett lejn l-istituzzjonijiet monarkiċi kien idu wkoll fi Plinio li kellu wkoll impjantata ġewwa fih imħabba kbira u devozzjoni lejn il-Knisja minn ommu is-Sinjora Luċija Marija Luċija mara twajba u devota. Plinio rċieva edukazzjoni soda mill-Ġeżwiti u fl-adolescenza tiegħu beda jew interess f'dak li kien qed jiġri madwaru. Fl-1930 huwa gwada bħala avukat, attivist żagħżugħ. Fl-1928 Plinio ngħaqad mal-Kongregazzjoni Marjani ta' São Paulo u malajr sar wieħed mill-mexxejja u oraturi ewlenin tagħhom. Fl-1933 għan fl-Organizzazzjoni tal-Lega Elettorali Kattolika u ġie eletta l-Konvenzjoni Kostituzzjonali tan-Nazzjon bħala l-iżgħar membru tal-Kungress tal-Istorja tal-Brażil. Fil-fatt huwa ġab l-akbar numru ta' voti u serva bħala mexxej distint tal-Blokk Kattoliku. Ma' dan iż-żmien Plinio dedika ħajtu għal kawżi kattoliċi. Fil-fatt huwa kellu serje tal-istorja moderna u kontemporanja fl-Arċidjoċesi Pontifikali Kattolika ta' São Paulo, kif ukoll huwa l-President tal-Bord Arċidjoċeżan tal-Azzjoni Kattolika ta' São Paulo. Kittieb u editur mingħajr kompromess. Fl-1935 sal-1947 serva bħal direttur tal-ġurnal Kattoliku u Leġjonarju li kiseb fama fl-istampa kattolika Brażiljana taħt it-tutela tiegħu, speċjalment tal-oppożizzjoni tagħha għan-Naziżmu, kien sar magħruf minħabba fekk. Minkejja kien bniedem fuq il-lemin Kattoliku, Plinio kien deċiżivament kontra l-ideoloġija naġista tant li sejħilha bħala waħda li għandha ġenealoġija mill-mostri. Sadattant Plinio beda jara fl-azzjoni kattolika li kien dieħel spiritu modernist u meta hu flimkien oħrajn pruvaw jirreżistu dan l-impuls sabu ma' wiċċhom reżistenza qawwija. F'Ġunju 1943 bi prefazju ma' Nunzju Don Bento Aloisio Masella u l-Imprimatura tal-Arċisqof ta' São Paulo ġie pubblikat fid-difiża tal-Azzjoni Kattolika, iffirmat minn Plinio Corrêa de Oliveira fil-kapaċità tiegħu bħala President tal-Bord tal-Arċidjoċesi Kattolika ta' São Paulo. F'dan il-ktieb huwa espona devjazzjonijiet u żballi kienu daħlu f'din l-għaqda. F'din il-pubblikazzjoni Plinio u dawk li kienu jaħsbu bħalu ġew mwarba mill-Azzjoni Kattolika. Fl-1948 intemlu żmien tiegħu bħala editur tal-Leġjonarju. Madankollu ftit wara Plinio Corrêa de Oliveira rċieva l-barka tal-Papa Piju XII għal dak li kiteb fid-difiża tal-Azzjoni Kattolika. Fl-1950 beda direzzjoni tiegħu tal-ġurnal ta' kull xahar Kattoliċeżmu bil-bord u l-membri ħafna minnhom dawk li kienu miegħu fil-Leġjonarju. Fl-ewwel artiklu tiegħu huwa kiteb dan il-kelmiet u dan huwa l-skop tagħna, l-idea l-kbir tagħna, qegħdin nimxu lejn ċiviltà Kattolika li se titwieled mit-tifrik tad-dinja tal-lum bħalma twildet iċ-ċiviltà medjevali mit-terapin tad-dinja Rumana. Qegħdin nimxu lejn il-konkwistu ta' din l-ideal bil-kuraġġ, il-perseveranza u riżoluzzjoni biex naffaċċjaw u nelbu kull ostaklu li bihom il-kruċjati mxew lejn Ġerusalemm. Iżda l-akbar biċċa xogħol li għamel kienet meta ppubblika l-ktieb Rivoluzzjoni u Kontra-Rivoluzzjoni li dwaru tkellimna fis-serje ta' qabel.